Taħseb li ħajkun hemm nies mill-klassi tal-business li jivvutaw lek? Iva. Mandi l-ebda biex għax kelmuni u approċċawni li. Fuq li ma premessa, għax fis-sens li ġeneralment il-business. Wieħed fl-immaġinarju ta' ħafna. Mhux Stivara u mhux Portelli. Dawk mhux sejtu fil-vot. Dak ma naħsibx li. Min huma l-business, min huma n-negozji li taħseb li ħajvutaw? Ġeneralment huma da small businesses self-made. Li jimpjegaw 10 persuni, 20, eccetera. Li għandhom ħafna inventiva huma stess. Li m'għandhom bżonn il-gvern, li qataw qalbhom mit-tenders tal-gvern, u li huma però mdejqin li jisma' jiena għaliex jiena naħdem da kollu u ġana fil ma nistax nagħmel din biċċa xogħol nidħol għalija għaliex ġina ma ġilesta għal-ħabib tal-kasko jien naf xi ħaġa. Li għandek dan nies ta' inventiva li ma jridux jaċċettaw din il-non-level playing field, iridu level playing field u jridu lajnuna. Allura kinti qed għandek proġetti għax tinsix li inti tista' tkun taħdem minn ġo kamra. Imma tista' tilħaq 500 miljun. Mhux 500 niżaġġa xi 350 miljun qegħdin bħalissa fl-Ewropa. All right? Hekk inti għandek proġetti u għajnuna minn proġetti tal-Unjoni Ewropea li jistgħu jiffaċilitaw li l-aċċess għal dan il-suq. Per eżempju, funding biex nagħmel website bil-cookie. All right? Li website mhux biss magħmula li bittara l-Zeppu Gret, u allura jiġbdu għal-Maltin biss, li kollha xi ħaġa li tolqot lill-Iżvediżi, lill-Finlandiżi. Ħoġġar pereżempju. Ma nafx ta' ħoġġar jien. Fenomenu Malti, mbagħad. Okay, u ta' applika u ta' 10,000 biex jimpjega persuna li verament bl-aħħar teknoloġija, eċetera, eċetera. Ġifieri dat tip ta' nies li għandhom l-inventiva, li għandhom il-kapaċità tiffaċilita ta' da kollu għaliex jiena ngħid li rrid il-level playing field, eċetera. Mela tlaqna.